Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa l-1 ta' Ġunju 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis Ħuti, l-Għodwa tajba. La bella preghiera It-talba sabiħa tal-anzjan li nsibu fis-Salm 71 li għadna kemm smajna tħeġġiġna nimmeditaw fuq it-tensjoni qawwija li hemm fil-kundizzjoni tax-xjuħija. Meta l-memorja tat-taħbit megħlub u tal-barkiet milquha tiġi ppruvata mill-fidi u mit-tama. Il-prova diġà tippreżenta ruħha bid-dufija li ssieħeb il-passaġġ tal-fraġilità u l-vulnerabbiltà tal-età avvanzata. U s-salmista, anzjan li jdur lejn il-mulej, isemmi espliċitament il-fatt li dan il-proċess isir okkażjoni ta' abbandun, ta' ingann u abbuż ta' poter u ta' prepotenza li xi drabi jaħbtu għal fuq l-anzjan. Għamla ta' kefrija li din is-soċjetà tagħna qed tispeċjalizza fiha. Huwa minnu. F'din is-soċjetà tal-iskart, din il-kultura tal-iskart, l-anzjani jiġu mwarba għal ġenb u jsofru dawn il-ħwejjeġ. Fil-fatt ma jonqosx min japprofitta mill-età tal-anzjan biex jitħak bih, biex jintimidah b'elf mod. Spiss naqraw fil-ġurnali jew nisimgħu aħbarijiet dwar anzjani li jiġu mqarqa bla ebda skruplu biex jeħdulhom dak li jkunu ġemmaw, jew li jitħallew neqsin mill-protezzjoni jew mitluqa bla ebda kura, inkella jiġu offiżi minn xejriet ta' disprezz u intimidati biex jiġħdu drittijiet tagħhom. Anki fil-familji, u din ħaġa gravi, imma qed tiġri anki fil-familji, iseħħu kefrijiet bħal dawn. L-anzjani mormija, abbandunati fid-djar tax-xjuħ, mingħajr ma l-uliet imorru jarawhom jew jekk imorru ftit drabi fis-sena. L-anzjan li jiġi mwarrab f'rokna tal-ħajja. U din ħaġa li tiġri llum, tiġri fil-familji, tiġri dejjem. Jeħtieġ nirriflettu fuq dan. Is-soċjetà kollha għandha tħaffef tieħu ħsieb ix-xjuħ tagħha. Huma t-teżor. Dejjem iżjed fil-att u spiss anki iżjed abbandunati. Meta nisimgħu b'anzjani li jiġu misruqa mill-awtonomija tagħhom, mis-sigurtà tagħhom, saħansitra minn darhom, nifhmu li l-ambivalenza tas-soċjetà tal-lum fil-konfront tal-età anzjana mhix problema ta' xi emerġenzi okkażjonali, imma aspett ta' dik il-kultura tal-iskart li tavvelena d-dinja li qed ngħixu fiha. L-anzjan tas-Salm jafda f'idejn Alla il-periklu li sab ruħu fih. Għax fuqi jitkellmu l-edewwa tiegħi, dawk li jonżbuli ħajti flimkien ifesfsu. Alla nsieħ, huma jgħidu għalih, aqbduh, ħadd ma jeħilsu. Il-konsegwenzi huma fatali. Ix-xjuħija mhux biss titlef id-dinjità tagħha, imma tiddubita saħħansitra jekk jixirqilhiex tibqa' għaddejja. Hekk, aħna lkoll ittentati naħbu l-vulnerabbiltà tagħna, naħbu l-mard tagħna, l-età tagħna u x-xjuħija tagħna. Għax nibżgħu li dawn ikunu l-ewwel pass biex nitilfu l-identità tagħna. Nistaqsu lilna nfusna, hi ħaġa umana li jkollna dan is-sentiment? Kif qatt iċ-ċiviltà moderna li mxiet daqshekk il-quddiem u hi tant effiċjenti tħossha daqshekk skomda quddiem il-mard u x-xjuħija, taħbi l-mard, taħbi x-xjuħija. U kif inhi din li l-politika li tidher tant impenjata biex tiddefinixxi l-limiti ta' sopravivenza dinjituża, fl-istess waqt hi insensibbli għad-dinjità ta' konvivenza max-xjuħ u l-morda mibnija fuq ir-rispett u l-imħabba. L-anzjan tas-Salm li għadna kif smajna, dan l-anzjan li jara x-xjuħija tiegħu bħala telfa, jerġa' jiskopri l-fiduċja fil-mulej.
iħoss il-bżonn li jiġi mejjun u jdur lejn Alla. Sant Wistin meta jikkummenta dan is-salm jeżorta lill-anzjan: la tibżax li tiġi abbandunat fi xjuħitek, għaliex qed tibża li l-mulej se jitilqek waħdek, li se jirrifjutak fi żmien xjuħitek meta titilqek saħħtek. Anzi, propju hemm ikun hu fik il-qawwa tiegħek meta tonqsok tiegħek. U s-salmista anzjan jitlob: salvani u ħarisni, agħtini widen u fittex eħlisni. Kun sur ta' kenna lija, int wett li tiġi dejjem issalvani, għax blata u fortizza int għalija. L-invokazzjoni tixet għall-fedeltà ta' Alla u tfakkar li hu għandu l-ħila jried il-kuxjenzi imberdin mill-insensibbiltà għall-firxa tal-ħajja fuq din l-art li għandha tiġi mħarsa fl-integrità tagħha. Jerġa' jitlob hekk: o Alla, toqgħodx il-bogħod minni, Alla tiegħi, fittexejni. Ħajjisħtu jinfnew dawk li jixluni, jimtela biż-żebblieħ u lajb min irid li ddeni. Fil-verità, lajb għandu jaqa' fuq dawk li japprofittaw mid-djufija tal-mart u tax-xjuħija. It-talba ġġeddet fil-qalb tal-anzjan il-wegħda tal-fedeltà u tal-barka ta' Alla. L-anzjan jiskopri mill-ġdid it-talb u jagħti xhieda tal-qawwa tiegħu. Ġesù fil-Vanġelu qatt ma jiġħad it-talba ta' min għandu bżonn min jgħinu. L-anzjani minħabba djufija tagħhom jistgħu jgħallmu lil min qed jgħix fetajiet oħra tal-ħajja li l-kol għandna bżonn nintelqu f'idejn il-mulej u nitolbu l-għajnuna tiegħu. F'dan is-sens, il-kol jeħtieġ nitgħallmu mix-xjuħija. Iva, hemm don fli nixjieħu u dak li nintelqu f'idejn il-kura tal-oħrajn, ibda minn dik ta' Alla nnifsu. Allura hemm maġisteru ta' djufija. Ma naħbux id-djufijiet tagħna, le. Huma veri, hemm realtà u hemm maġisteru ta' djufija li x-xjuħija kapaċi tfakkar fih b'mod kredibbli lil firxa sħiħa tal-ħajja umana. Ma naħbux ix-xjuħija, ma naħbux id-djufijiet tax-xjuħija, dini talima għalina l-koll. Dan il-maġisteru jiftaħ xefaq deċiżiv għar-riforma tal-istess ċiviltà tagħna. Riforma li llum hi indispensabbli għal ġid tal-konvivenza ta' kulħadd. L-emarġinazzjoni tal-anzjan kemm jekk kunċettwali u kemm jekk prattika tikkorrompi l-istaġuni kollha tal-ħajja, mhux biss dik tal-anzjanità. Kull wieħed u waħda minna jista' jaħseb illum fl-anzjani tal-familja tiegħu kif qed inġib ruħi magħhom, niftakar fihom, immur narhom. Nara li ma jkun jonqoshom xejn, nirrispetthom. L-anzjani li għandi fil-familja tiegħi, ommi, missieri, nanna, tzijiet, ħbieb, ħassarthom minn ħajti. Jew mmur inżurhom biex minnhom nixrob l-erf tal-ħajja. Ftakar li int ukoll tkun anzjan jew anzjana. Ix-xjuħija tasal għal kulħadd. U kif int tixtieq li tiġi trattat jew ittrattata fix-xjuħitek, ittratta int lill-anzjani llum. Huma l-memorja tal-familja, il-memorja tal-umanità, il-memorja tal-pajjiż. Inħarsu lill-anzjani li huma l-erf. Il-mulej jagħti lill-anzjani li jagħmlu parti mill-Knisja il-ġenerożità ta' din l-invokazzjoni u ta' din il-provokazzjoni. Ħaniddakru aħna wkoll minn din il-fiduċja tal-mulej u dan għal ġid ta' kulħadd, tagħhom u tagħna u ta' wliedna. Grazie.